Jaqtawlek l-aċċess, jiżolawk u tispiċċa tiġġieled waħdek. Hekk qed jiġri hawn Malta. Kienet din ix-xhieda li ta' Victor Borg hekk kif kompliet l-inkjesta Pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Borg huwa ġurnalist investigattiv ta' 48 sena li għamel 17 sena jaħdem barra minn Malta fosthom l-Ingilterra u ċ-Ċina u li x-xogħol tiegħu kien ippubblikat madwar id-dinja. 5 snin ilu ġie lura Malta u fl-2017 wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia beda bil-ħidma ġurnalistika investigattiva. Victor Borg ta' numru ta' eżempji biex juri kif dak li joħroġ mill-ġurnaliżmu investigattiv mhux qed jiġi investigat kif suppost mill-awtoritajiet konċernati. U stqar li darba minnhom kien ċempillu Nigel Vella minn Kastilja u talbu biex ma jippubblikax storja investigattiva partikolari dwar il-COVID u xed li Vella kien qallu li jekk ma jismax minnhom kienu se jibdew jinjorawh. Victor Borg saħaq li hawn ġurnalisti li qed jiġu iżolati biex iżommu ħalqhom magħluq. Din l-inkjesta pubblika hija mmexxija mill-imħallef irtirat Michael Malija, l-eks prim imħallef Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qegħdin jidhru għall-familja Caruana Galizia. Intant, is-seduta ġiet differita għal ġimgħa li ġej fid-9:09 ta' filgħodu fejn mistenni jixed l-eks kap tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ta' Kastilja illum CEO ta' Malta Enterprise, Kurt Farrugia. Il-ġimgħa d-dieħla se jagħtu x-xhieda tagħhom l-MP David Casa kif ukoll ġurnalista Franċiża li talbet biex tiġi Malta għal tal-apposta biex tgħid dak li taf.